Il-Pulizija fl-Italja arrestat koppja ta' negozjanti Taljani wara li nqabdu jużaw numru ta' kumpaniji fosthom tnejn f'Malta biex iwettqu frodi. Mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija Taljana nstab li l-koppja residenti f'Lorja użaw iż-żewġ kumpaniji Maltin u soċjetà fl-Italja biex jitrasferixxu l-patrimonju tan-negozju tagħhom fihom. L-istess għadħul li jirreġistraw mill-istess negozju. Il-koppja li kienet taħdem fis-settur tal-kostruzzjoni kienet tmexxi kumpless ta' appartamenti li kien joffri madwar 30 residenza bidħul maġġuri. Madankollu dan il-proċess sar biss formalment hekk kif fil-verità huma żammew it-titlu tal-istess oġġetti u patrimonju. Dan għamluh bi skop li finalment jiddikjaraw il-falliment tan-negozji tagħhom bi frodi. Il-Gwardja di Finanza ta' Ċittadella li mexxew l-investigazzjoni ikkonfiskaw 28 proprjetà għal valur ta' madwar 3.6 miljun euro, apparti eluf fi flus kontanti u arloġġ tad-ditta.